Fl-ewwel dibattitu politiku tal-Awtorità tax-Xandri spikkat il-kredibilità u l-preżentazzjoni ta' proposti studjati u costings min-naħa tal-Partit Laburista u n-negattività u argumenti li jreġġgħu l-arloġġ lura min-naħa ta' rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista. Il-Ministru Mirjam Dalli semmit waħda mill-ewwel proposti li kien ħabbar il-Prim Ministru fl-ewwel sigħat tal-kampanja elettorali. Ħanifoka fuq il-proposta ta' 700 miljun euro fuq 7 snin għal proġetti biex nbidlu wiċċ Malta. Qegħdin ngħidu li f'lokalitajiet differenti li huma densi, uħud minnhom industrijali ser nkunu qegħdin nagħtu l-ikbar spazju ħodor. Min-naħa tagħha l-kandidata Laburista Rebecca Buttigieg fissret iż-żidiet li diġà ta' Gvern Laburista lil pensjonanti u li se jkompli jagħti żieda bi 15-il euro oħra fil-ġimgħa. Hemmhekk iridu naraw, iżidna l-pensjonijiet għal darba darbtejn tlieta ser inkomplu nżidhom u fil-5 snin li ġejjin se nkun qed nagħtu l-akbar żieda lill-pensjonanti. Dik hija l-kredibilità. Fis-26 ta' Marzu l-għażla hija ċarissima jekk inti trid xi ħadd li jinvesti fik bejn dan il-partit u jew inkella titreġġa l-arloġġ lura u tispiċċa bix-xejn. Quddiem id-deputat nazzjonalista Claudette Buttigieg u l-kandidat nazzjonalista Joseph Grech, Mirjam Dalli semmiet kif Bernard Grech irid jitfa' l-pis tal-finanzjament tal-bolla l-pensjoni fuq min ħaddem is-settur privat. Xi fisser ifisser li jekk int għandek 10 ħaddiem li jitħallsu b'20,000 euro l-wieħed, dik il-kumpanija trid tagħti kontribut ta' 20,000 euro. Pis addizzjonali fuq in-negozji li m'intomx titkellmu dwaru għax ma jaqblilkomx jew għax Bernard Grech qas biss jaf dwarha. Aħna differenti, aħna qegħdin nitkellmu fuq il-pensjonijiet qegħdin ngħidu lin-nies. Aħna ser inżudulkom il-pensjonijiet b'2340 euro fl-leġislatura mingħajr ma nżidu l-taxxi, mingħajr ma nżidu l-piżijiet la fuq in-negozji u waqqas fuq l-individwi. Claudette Buttigieg kritikat li l-Gvern għax qed jagħti rifużjoni tat-taxxa b'ċekk. Rebecca Buttigieg tfakkara li l-Gvern Laburista bagħat iċċekkijiet tul leġislatura u mhux lejliet elezzjoni ġenerali biss. Intom fil-manifest elettorali tagħkom lanqas biss għandkom dan il-tax refund minn iż-żel ġifieri. Fi-26 ta' Marzu għajdulna jekk dawk il-persuni ser ikunu qed jistgħu jieħdu ċekkiet ta' rifużjoni għax fil-manifest aħna tagħtuhom. Jekk qed tifhimni sew, aħna dejjem tajna dawn iċ-ċekkiet ta' rifużjoni għal sena wara l-oħra mhux għax ġejja l-elezzjoni biss. L-inkonsistenza ta' Bernard Grech baqa' tkun innutata anki fuq l-ambjent. Nisimgħu eżatt qal fuq il-White Rocks. Namlu l-White Rocks ODZ biex meta nkunu rridu niżviluppawha b'mod trasparenti. Iddeċiedu ODZ jew mhux ODZ. ODZ jew ser tibnuha. Il-Ministru Mirjam Dalli innotat ukoll kif Bernard Grech qed iwieħed id-dritt ta' kont bankarju meta dan huwa bid-dritt bliġi li ilha teżisti. Iwa meta sejjera l-elezzjoni kap tal-oppożizzjoni li trid tmexxi pajjiż saqqas tirrealizza li qiegħed 4 snin tard. L-MFSA f'Diċembru 2018 titkellem dwar Basic Payment Account, your right to basic banking services. Għaliex dan huwa dritt li iddaħħal fl-2018 biex kull individwu ikollu kont bankarju bażiku. Anke Rebecca Buttigieg innotat taħwit fil-programm elettorali ta' Bernard Grech li spiċċa jrid uħodd riforma fil-liġi tal-kirjiet ta' qabel l-1995 bil-konsegwenza li bosta anzjani spiċċaw barra triq jew jerfgħu f'daqqa l-piż ġdid tal-kera. Inti kemm ukoll Peter Aġus u anke Ivan Bartolo f'konferenza tal-aħbarijiet qalu li ma kienx hemm żball, però mbagħad kien il-kap tal-oppożizzja stess illi fil-waqt li beda jħabba u jgħid li l-Partit Nazzjonalista jinsab lest, però mbagħad ammetta li kien hemm żball f'dik il-proposta tal-kirjiet, jiġifieri il-min għandna nemmnu lilek jew lill-kap tal-oppożizzjoni. Lejn tmiem id-dibattitu l-Ministru Mirjam Dalli notat kif fuq naħa hemm il-proposti costed u fuq naħa oħra programm elettorali li nbidel ma' 6 darbiet u bla costings. Aħna nieħdu gost bl-aħbarijiet pożittivi. Tgħid li m'hemmx costings, imma mbagħad issemmi 700 miljun euro ddeċiedi hemm costings jew m'hemmx. Hemm costings u għandna costings ta' kollox. Kif in-nies jafu u kif semgħu bil-proposti tagħna.